ħabib b'siringa u dan xejn trab x'int tfittex. Bidroga tinqeriġ ftit ftit u ħajtek tħarbatix hekk żgħir żagħżugħ. Tinsix dak iż-żmien li għexna tnejn flimkien kemm fraħna int u jien. Għarftit x'qed tagħmel għal ftit tost f'din dinja għandek fost. Ħajtek tinqered titlifa darba l-dejjem ismani ftit ħabib. Ismani ftit ħabib eħles minħal il-mewt tista' qabdek din it-triq baruni u inti sir biex jasrek. Għaliex ma tistemba